Fl-istorja ta' pajjiżna bosta Maltin emigraw lejn l-Awstralja fost oħrajn bis-sabu ħajja aħjar. Dan ġara b'mod partikolari fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet fis-seklu li għadda fejn Malta ma kienx qed toffri l-opportunitajiet neċessarji ta' xogħol u allura għajxin diċenti għal kwalità tajba ta' ħajja. Dak li għexu missirijiet naf dawk iż-żminijiet kien kompletament differenti mis-sitwazzjoni li ngawdu illum il-ġurnata u l-unika alternattiva kienet biss li jitilqu mill-pajjiż bit-tama ta' futur aħjar. L-Awstralja kienet waħda mid-destinazzjonijiet ewlenin għal dan il-għan. ċifri mill-Australian Bureau of Statistics li ħarġu tlieta skont l-aħħar ċensiment fil-pajjiż juru kif l-aktar konċentrazzjoni ta' Maltin tinsab fil-vant tal-Awstralja. L-informazzjoni turi l-aktar lokalità u territorju f'dan il-pajjiż fejn jgħixu l-Maltin i Landillo fin-New South Wales fejn kważi 28%. Wara isegwu Habana fi Queensland u Hillside f'Melbourne, Victoria, fejn hemm aktar minn 11% li għandhom dixxendenza Maltija. Woodville Park fin-nofsinhar tal-Awstralja u McCarter fin-New South Wales għandhom aktar minn 1% tal-popolazzjoni li huma Maltin. Iċ-ċifri juru kemm il-Maltin baqgħu jinxterdu f'din l-akbar gżira fid-dinja u l-iżgħar kontinent ferm il-bogħod minn art twelidhom Malta.